Il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti l-MFAC konferma l-andament ekonomiku pożittiv ta' pajjiżna kemm fejn jidħol tkabbir iż-żieda fl-impjiegi kif ukoll fit-tnaqqis tal-inflazzjoni matul l-2024. Fis-qarrija pubblikata tlieta filgħodu l-Kunsill ippubblika r-rapport annwali tiegħu li ġie ppreżentat ukoll lill-Parlament fl-aħħar jiem fejn kien enfasizzat is-sitwazzjoni globali kawża ta' tensjonijiet ġeopolitiċi u ċaqliq fil-kummerċ internazzjonali li bidlu l-politika makroekonomika u dik fiskali matul it-12 xahar li għaddew. Ingħad li minkejja dan l-ekonomija ta' Malta kibret b'6.0% grazzi għal konsum privat qawwi u żidiet fl-esportazzjoni u t-turiżmu fost l-oħrajn li l-koll ikkontribwew għas-suċċess lokali. Minbarra hekk il-Kunsill semma kif l-impjiegi żdiedu b'5.1% waqt li anke l-inflazzjoni naqset għal 2.4%. Dan fl-istess ħin li d-dejn nazzjonali kien imbassar li jilħaq 49.5% u allura baqa' taħt il-limitu ta' 60% permess mir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Għas-sostenibilità tal-ekonomija nazzjonali, l-MFAC suġġerixxi kif għandha s-sok tal-istrateġija ta' tkabbir bbażat fuq l-esportazzjoni waqt li jiġu indirizzati n-nuqqasijiet fil-ħiliet fuq ix-xogħol permezz ta' edukazzjoni u taħriġ, isir aktar trawwim fuq l-innovazzjoni u jsiru avvanzi fid-diġitalizzazzjoni u s-sostenibilità. Il-Kunsill Fiskali jinnota b'mod pożittiv li fl-2024 ukoll it-tbassir makroekonomiku fiskali uffiċjali tal-Gvern Malti tqies bħala wieħed tajjeb.